Għall-aħħar darba induru taħt in-navi tal-Konkatedral, mill-passat għall-preżent, sabiex l-istorja tkompli. Matul din is-sensiela dokumentarja smajna kemm il-darba li dan il-katedral huwa kapolavur tal-arti. Mill-art sas-saqaf, mid-deb sal-ħarir, minn dak li jpaxxi l-għajn għal dak li jpaxxi l-widna. Dawn l-aspetti kollha jingħaqdu mal-aspett reliġjuż u jsawru esperjenza unika għal kull min iżuru. Il-Konkatedral ta' San Ġwan huwa verament post ta' arti barokka tal-ogħla livell, però ma rridux ninsew li l-Konkatedral ta' San Ġwan huwa primarjament post qaddis, huwa spazju sagru fejn tiġi ċċelebrata il-liturġija. Fil-fatt dan kien l-iskop ewlieni li nbena l-Konkatedral ta' San Ġwan u nkun qegħdin nitilfu aspett importanti ħafna kien ħarsu lejh biss bħala post fejn bħala mużew li fih hemm eżebiti xogħlijiet tal-ogħla livell tal-era barokka. Fil-fatt il-funzjonijiet prinċipali kemm min-naħa tal-Knisja u anke funzjonijiet nazzjonali ta' importata nazzjonali isiru f'dan il-post sabiħ ta' San Ġwan. Dan il-post huwa intenzjonat biex anke l-viżitaturi meta jidħlu ikollhom din l-esperjenza tas-sagru u toma wkoll tad-divin. U għalhekk huwa importanti li ma nitilfux din id-dimensjoni reliġjuża. Normalment il-liturġija fil-Konkatedral tajjeb ngħid aħna konna qudiesa kuljum fit-8:30 ta' filgħodu, mit-tnejn sas-Sibt, imbagħad is-Sibt filgħaxija jkollna qudiesa fis-6:15, imbagħad il-Ħadd ikolli qudiesa 8:15, fid-9:15 ikollna qudiesa dik li aħna nsejħula il-kantata kapitulari, ikun hawn il-Monsinjuri, wara li ngħidu l-uffiċċju b'mod pubbliku mit-8:30, fid-9:15 il-qudiesa, imbagħad ikollna qudiesa ta' 11:30 li tkun kemm ta' 9:15 u kemm ta' 11:30 jiġu ħafna nies. U mbagħad il-Ħadd filgħaxija ikollna l-qudiesa fis-6:15 ukoll. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiem u warkobtejna quddiem il-mulejla ħalana. Għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mira tiegħu u l-naġġ tiegħu. Il-mulej qam tas-sew, alleluja. Is-sultan il-qawwa jġarraf, is-setat tal-mewt li ħakmet, taħt rijlejh l-infern li qiegħed, biex l-irbit li l-sira jqaċċat. Glorja lilek fir-rebkiet, fuq il-mewt Ġesu setani, mal-Missir u mal-Spiritu, ġieħin tradlek issa u dejjem. Amen. Biex topera dal-post, ħed ikollok assets li huma ħafna importanti. L-ewwel asset importanti huma n-nies, il-human resources. Hawnhekk aħna għandna madwar 50 impjegat. They range from kustodji għal restauraturi, nies tal-maintenance. U aħna bħala fondazzjoni aħna ninvestu ħafna fin-nies tagħna. Bit-training, courses, biex aħna dejjem ikollna l-aħjar livell ta' servizz minn dawn in-nies. Għax biex topera post ta' prestiġju bħal dan, inti trid ikollok nies ta' ċertu livell. Bħalissa qegħdin impjegati 44 impjegat
u qed nippjanaw li niżdiedu fis-snin li ġejjin. U importanti għall-fondazzjoni li l-HR plan ikun konformi mal-missjoni u mal-viżjoni tal-fondazzjoni. Aħna nagħtu ġifieri ninvestu ħafna fi training, ġifieri hemm ovvjament il-mandatory training li jinvolvi l-fire, health and safety, evacuation drills, etc. ġifieri minn dak naħat, però nagħtu wkoll training bassat fuq kif l-approach, customer care, l-approach mal-visitors li jkunu hawnhekk. L-asset ieħor li huwa importanti wkoll huwa l-asset finanzjarju. Aħna hawnhekk l-assi finanzjarji tagħna jiġu kollha midħul mill-biljetti tal-viżitaturi. Għandna ammont żgħir li jkun line item fil-budget, però dan mhuwiex biżżejjed żgur biex topera post bħal dan. Lura aħna nużaw l-assi tagħna mill-aħjar li nistgħu, speċjalment biex inżommu dal-post ħalli nkomplu nirrestawraw u nikkuraw għal-ġenerazzjonijiet li jmiss. Essenzjalment aħna bħala fondazzjoni rridu nofru esperjenza lill-viżitatur li jiġi l-Konkatedral ta' San Ġwan. Billi tidħol ġo fih mhuwiex biżżejjed imma taraf u s-sinifikat tal-katedral x'inhu. Allura aħna bħala għandna tim żgħir li nieħdu ħsieb l-esperjenza tal-viżitatur minn qabel ma jiġi, pereżempju issa ħloqna inizjattiva tal-online ticketing, sa meta jidħol ġifieri jkollu esperjenza ta' didattika madwar il-katedral, kif ukoll l-audio guide li jieħu miegħu l-viżitatur b'xejn meta jidħol fil-katedral. Bħala konkatedral ukoll norganizzaw diversi attivitajiet b'xejn lill-viżitatur u kemm ukoll il-pubbliku Malti li jiġi hawnhekk. Il-fondazzjoni matul is-sena għandha kalendarju kbir ta' attivitajiet, fosthom konċerti fir-Randan, fir-Rebbija, kif ukoll fil-miliet li jkonkorru ħafna nies għalih, il-konċerti tal-miliet. Bħala tim ukoll norganizzaw il-kontenut kollu kemm fuq kitba u kemm fuq il-website u social media, dak nieħdu ħsiebu kollu aħna. Jgħinuni wkoll it-tim tal-kuratorial team, il-tim ta' riċerkaturi li jassistuna mill-lat storiku u mill-lat ta' konservazzjoni wkoll. Il-pubblikazzjonijiet u l-booklets u l-activity books li jsiru għat-tfal kollha dawk isiru min-naħa tagħna. It-tielet asset huma il-physical resources. L-infrastruttura tal-post hija super importanti u titiżżomm mal-teknoloġija li dejjem tevolvi. Teknoloġija llum il-ġurnata saret tela parti importanti ħafna postijiet ta' kultura bħal dan. Il-pilastru li kollox idur miegħu hija l-intellectual capital. L-intellectual capital hawnhekk hija l-post minnu nnifsu, l-istorja tiegħu, l-investiment li sar mill-kavallieri. Intellectual capital ta' dal-post huwa uniku u partikolari li ħadd m'għandu. Allura aħna dak huwa il-front office tagħna, so to speak, għalfejn jattratta daw il-viżitaturi kollha kull sena. Jien ma nistax niftaħ San Ġwan mingħajr is-security u mingħajr il-kustodji. Għaliex? Għax San Ġwan bħala building, bħala bini, huwa patrimonju tal-umanità dikjarat mill-UNESCO. Alla bil-fors irridu security u il-kustodji. Barra minn hekk, l-art waħedha 407 lapidi kollha tal-irħam intarzjat, dawk huma waħedhom patrimonju tal-umanità dikjarat mill-UNESCO. Allora aħna rridu biex inżommu l-istatus irridu nibżgħu għalihom. Il-Konkatedral ta' San Ġwan jattira ħafna nies bħal produtturi tal-films, maestri ta' konċerti, organizzaturi li jkunu jixtiequ jagħmlu attività fil-katedral stess. U aħna bħala tim nilqawhom u nassiguraw li l-attività sseħħ
mod tajjeb ħafna, imma nassiguraw ukoll li nissalvagwardjaw il-konservazzjoni tal-post. Nistgħu nsemmu pereżempju lil Andrea Bocelli u lil Joseph Calleja li taw konċerti b'mod videografiku fil-katedral fi żmien il-Covid. Kellna wkoll produtturi tal-films kbar bħal David Petrarca li ħadem silta minn film hawnhekk. Ta' sena u nofs ilu ġejna auditjati l-HR plan tagħna mill-FHRD u mill-NCPE fejn il-fondazzjoni ħadet l-FHRD Quality Mark u l-NCPE Equality Mark. Minn żmien għal żmien dejjem ikollna sejħiet differenti minn media lokali u ħafna iktar b'mod internazzjonali li jiġu hawnhekk u jiffaxxinaw ruhom bil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fis-sessin għall-Konkatedral hija promozzjoni li tgħin anke min-naħa tal-MTA pereżempju li jibgħatu ġurnalisti biex jiffiċerjaw dan il-monument storiku. Il-fondazzjoni tal-Konkatedral tassigura li dan il-Konkatedral ikun magħruf ukoll anke għal ġenerazzjonijiet futuri. Ġifieri aħna nagħmlu inizjattivi għat-tfal, pereżempju nagħtu l-activity book li sar min-naħa tal-fondazzjoni, so kull tifel u tifla li jidħol ġew jingħata dan l-activity book. Qed isiru wkoll kwor ta' tfal li dak ħajati spinta l-tfal biex jarfu l-apprezzament tal-mużika u fl-istessin qed ikkantaw ġo monument storiku. Imma naħsbu wkoll ġifi għaw entitajiet Maltin kummerċjali illi il-fokus tagħhom huwa li jagħtu kontribut lill-fondazzjoni basta il-ġenerazzjonijiet futuri ikollhom dan l-għarfien kemm issa u kemm għall-futur. Hawnhekk qegħdin fis-sagristija tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Din hija s-sagristija ġenerali. Hawnhekk qegħdin naraw imdawrin ħafna kaxxarezzi. Qabel ovvjament meta ġew magħmula kienu għall-kavallieri. Illum naturalment il-kavallieri spiċċaw u qed nużawhom xi wħud minnhom il-ħaddiema fosthom għandi xi wieħed jien ukoll. U anke xi monsinjuri għandhom hawnhekk ukoll, però l-iktar li huma tal-monsinjuri propju fis-sagristija tal-monsinjuri. Din hija s-sagristija fejn jilbsu l-ilbies liturġiku qabel ma joħorġu jiċċelebraw il-quddiesa. Dik is-sagristija nsibu wkoll injam sabiħ ħafna li huwa ta' żmien il-kavallieri. F'din is-sagristija li huwa antik ukoll, parti żgħira minnha ġiet distrutta fil-gwerra l-aħħar gwerra li saret. Fatti reġgħu saru, għamluhom ħafna jimitaw ħafna lil dan li hawn hawnhekk, kważi ma tindunax li mhumiex daqshekk antiki. Mbagħad din is-sagristija hemm żejna b'tant inkwadri, fosthom li huma tal-Gran Perello, Scottoner, Pinto. Mbagħad insibu wkoll anke kwadru tal-Koronazzjoni tal-Madonna ta' San George u l-kwadru li kien qabel ta' San Ġwan qed jagħmel il-Kristu. Għandna l-artal fuq wara, abjad, però l-kwadru huwa ta' Stefano Pieri li ġie rrestawrat ukoll fi żmieni madwar xi 20 sena ilu u ħdejh hemm żewġ kwadri oħra ta' żewġ papiet. L-artaħat jiena nagħmlilhom ir-roster lill-monsinjuri bil-roster. Issa, però
ma jfissirx li Monsignori biss jistgħu kull saċerdot. Jiena m'għandi l-ebda dritt nimpedixxi lill-ebda saċerdot jekk ma jkunx impedit mill-Arċisqof li jqaddes hawn ġew. Għax din hija knisja, l-Arċisqof biss jista' jgħid inti ma tqaddesx. Jien ma nistax. Jekk jiġi saċerdot jitlobni jqaddes hawnhekk u jiġu ħafna minn barra minn Malta. B'mod partikolari Pollakki, ma nafx għaliex, tistaqsini x'għalfejn, Pollakki. Sikwit jiġu ikunu jdu jqazzu propju f'din il-kappella fejn qegħdin. Tajjeb ngħidu li din il-kappella dedikata lil Madonna ta' Karaffa teżisti devozzjoni kbira leha, anke fost il-Maltin. Ara, milux waħda tal-bitni tagħmel ritratti ta' membri tal-familja tagħha qed tilha ikteb l-intenzjoni tiegħek u jien impoġġilek fuq l-artal, no problem. M'hemmx problema, anzi, mhux vera dak li jkun, jiġifieri ifhimni tgħidli hemm bżonn nagħmel le, m'hemm bżonn, però dik hija espressjoni tal-emozzjoni ta' dak li jkun. U jiena midjien biex nikser dik ix-xewqa ta' dik il-mara li għaddejja minn moment diffiċli, u veru. U allura jiena naċċedi anke għal dak il-bżonn importanti ħafna. Allura hawnhekk jiċċelebra kull min jixtieq. Jiena għandi sens kbir tal-antennati tagħna. Kull darba li nidħol ġo San Ġwan jien niftakar kemm kavallieri daħlu, kemm saru qudies fuq l-altari tal-ġnub. Hemm kienu jqazzu, ma kienx hemm konċelebrazzjoni. Il-konċelebrazzjoni jqazzu flimkien, jiġifieri di daħlet fin-1972. Qabel dak iż-żmien, in-1972, il-qassisin kollha kienu jqazzu fuq l-artal differenti. Mela hawnhekk jiena niftakar dan huwa knisja waħda mill-ewwel knejjes kbar li għandna f'Malta. Imbagħad ma' San Ġwan bdew jinbnew il-knejjes il-kbar. Di għandha 450 sena il-knisja. Allura immaġina kemm qudies sar fuq dawn l-artali. Jiena b'rispett u sens ta' tradizzjoni qaddisa fil-festi tal-altari inqaddes fuq l-artal. U mill-ewwel kif urejt ix-xewqa tiegħi daw li jkunu madwarna hawnhekk insomma kemm il-ħaddiema tal-fundazzjoni, kemm is-sakristani tiegħi, eċetera, mill-ewwel nqazzu. U n-nies jieħdu pjaċir li qegħdin qazzu Santa Katarina, San George, San Ġagbu, il-kumplament San Bastiana hawnhekk propju warajna. U allura għaddesem propju fil-festa. U naħseb tgħin lill-poplu tagħna biex japprezza anke dak li missirijietna għamlu għalina. Matul dawn l-aħħar 22 sena minn doli twaqfet il-fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan sar xogħol estensiv ta' restawr u konservazzjoni. Fil-fatt meta weta qabbel il-Konkatedral kif kien qabel l-2001 u llum 22 sena wara wet jara differenza kbira u llum nistgħu ninnutaw il-Konkatedral fil-glorja u fl-opulenza tiegħu li kellu fi 17 u fi 18 il-seklu. Restaw li sar huwa mhux biss fil-kwadri titolari ta' valur imprezzabbli ma' wkoll fil-monumenti funebri kemm tal-bronz u kemm tal-irħam. Sar restawr kbir ukoll fl-induratura tal-ħitan li llum propju meta tidħol ġol Konkatedral ta' San Ġwan taraħ jixel bil-restawr li sar. Il-restawr li sar kontinu fil-paviment interzjat b'simboli funebri u simboli oħrajn, kemm ukoll fil-kripta tal-Gran Mastri, fl-oratorju li għamilna fl-okkażjoni tal-20 sena mit-twaqqif tal-fondazzjoni. Restawr kbir ukoll fil-kor, fil-pulptu,
fil-faċċata prinċipali, il-ġebel li jitmermer kontinwament, irid isir restawr kontinu f'kelma waħda verament f'dawn l-aħħar 22 sena il-Konkatedral ta' San Ġwan kien bejta ta' attività ta' restawr, proġett wara l-ieħor, ħafna drabi proġetti wkoll flimkien fejn illum għandna dan il-monument li verament jurina il-glorja tiegħu kif kien fi żmien l-ordni ospitaliera ta' San Ġwan. Wieħed mill-proġetti ta' restawr riċenti kif semma Monsinjur Aġus kien ir-restawr tal-oratorju fejn ġew restawrati il-kwadri fil-ġnub ta' Mattia Preti u anke s-saqaf. Fl-2021 il-fondazzjoni għalqet 20 sena mill-xogħlijiet tagħha ta' restawr f'San Ġwan u biex nikkommemeraw dik l-okkażjoni irrestawrajna l-oratorju. U dawn it-8 kwadri li huma kollha xogħol ta' Mattia Preti ġew irrestawrati mill-restawraturi tagħna li għandna aħna impjegati hawnhekk San Ġwan. U ukoll sar il-restawr tas-saqaf. Il-saqaf kien ukoll intervent ta' Mattia Preti, ma kienx dejjem hemm, huwa saqaf fi stil Venezjan. Il-restawr tiegħu kien jikkonsisti mit-tindif tal-skultura kollu li kellu, il-konsolidament ta' dawk il-partijiet li kienu deterioraw ħafna u anka xogħol ta' nerġgħu nqedu id-deb fejn id-deb kien intilef. Kien programm illi dam 9 xhur biex isir u lestejna eżatt fil-ħin biex inkunu nistgħu nawgurawha fl-anniversarju tal-fondazzjoni. Ma kienx l-ewwel darba li dawn it-tliet pitturi li hemm fis-suffett ġew restawrati. Però kienet l-ewwel darba li aħna konna ħanniżluhom. Allura kellna bżonn li nagħmlu programm kif ħanniżluhom noqogħdu attenti li ma nagħmlux ħsara. Ġifieri għamilna ċertu strutturi ta' puliz, kellna grupp kbir ta' restawraturi biex inniżluhom ċertu għaqal. Dawn qed niżlu u parti mill-restawr tagħhom kien illi il-canvas ma nħalluwix isa imdendla għax l-ħsara li kella l-iktar li kella isu ħafna pockets u kien warped ħafna il-surface tiegħu. Li għamilna issa użajna ċertu materjal li huwa apposta għal dawn il-kwadri li jkunu imdendlin, allura l-gravità tagħmel xogħla li jeħlu magħha biex dawn il-pitturi ma jerġgħux jikollhom dak il-packering li kellhom qabel. Ħaġa importanti huwa li meta tibda r-restaw tibda minn barra u mhux minn ġewwa. Ġifieri l-ewwel ħaġa li għamilna waterproofing membrane, għamilna liquid membrane biex ma jkunx hemm iċ-ċans li jkun hemm xi xquq fiha. Ukoll għamilna studju kbir fuq il-struttura fuq ġewwa tal-injam biex inkunu ċerti li l-injam għadu b'saħħtu, li m'għandux susa, illi dawk il-strutturi tal-ħadid li qegħdin jżommuh qegħdin għadhom sodi u anka il-corbels li kienu qegħdin jżommu is-saqaf oriġinali li huwa kollu beams tal-injam għadu sod u b'saħħtu u fejn ma kienx sarlu r-restawr ukoll. Xi snin qabel kien ġie restawrat ukoll l-organi tal-oratorju, organi li fi żmien serva bħala dak prinċipali illi jindaq fil-konkatedral.
fil-kumpless tal-konkatedral insibu wkoll organi ieħor li jinsab fil-gallerija tal-oratorju tal-konkatedral. Dan l-organi huwa organi speċjali ħafna għall-Gżejjer Maltin għaliex huwa l-uniku organi ta' żmien ir-Rinaxximent li għandna Malta. Dan l-organi kien fi stat ta' konservazzjoni ħażina ħafna qabel sar ir-restawr fi 2005-2006 mid-ditta Taljana Fratelli Ruffatti. Il-kundizzjoni tiegħu kienet ħażina ħafna għaliex kienu nieqsin tista' tgħid is-sfafar kollha tal-organi apparti dawk tal-faċċata u 6 kanen tal-injam tal-baxxi li jinsabu fuq wara tal-organi. Jiġifieri bażikament bħala parti mir-restawr kien hemm bżonn li jiġu reconstructed ammont sostanzjali ta' sfafar. Iżda mill-qbija il-mekkaniżmu tiegħu, jiġifieri il-bankun li tista' tgħid huwa l-moħħ tal-organi, l-imniefaħ li huma uniċi u speċjali għax għadhom bil-ġilda l-antika oriġinali, il-mekkaniżmu partikolari bejn il-keyboard u l-bankun, is-sistema ta' reġistri dawn huma kollha affarijiet speċjali mhux normali li ssibhom f'orgnijiet oħrajn li hawn Malta, u allura kien jagħmel sens li dan l-organi jiġi irrestawrat u parzjalment reconstructed. Ta' min jgħid ukoll li fejn kellhom jitpoġġew il-kanen individwalment waħda instab inscribed fil-post fejn kellhom joqogħdu id-diametru ta' kull kanna. Li dan allura għen ħafna biex ir-restawraturi ikunu jistgħu jagħmlu rekostruzzjoni fidila ta' dak li kien hemm. Dan l-organi għandu ħoss partikolari ħafna, huwa voiced, jiġifieri il-mod kif idoqqu sfafar, b'mod ukoll partikolari ħafna, differenti minn kif idoqqu organi oħrajn li ġew 200 sena wara, pereżempju, u allura permezz tiegħu f'Malta għandna opportunità oħra, għandna sors ieħor fejn nistgħu ndoqqu mużika verament antika fuq strument tajjeb u li joħroġ iż-sbuħija ta' din il-mużika. Ir-restawr huwa proċess kontinwu hawnhekk, tim dedikat ta' restawraturi immexxi minn Adriana Alessio. My work consists on develop project ad hoc for the artifact we intend to restore. This means define the scope of work and establish the proper methodology of intervention. The conservation department consists of a team of in-house conservators, restorers and assistants who are specialized in different fields, such as paintings on canvas, on panel, polychrome and decorated surface of the architectures, but also wooden artifacts and stone objects. Every restoration project starts with an in-depth study of the artifact. There is an art historical research at the beginning, which is carried out together with the curatorial department of the Co-Cathedral, and a technical scientific study that can give us important information about the artifacts, such as the physical property of the materials, the manufacture techniques. The comparison then between all the data acquired and those we get through the closest observation of the artifact allowed us to understand the state of condition of the object, the causes of deterioration, and so define the best methodologies and the materials to be used during the restoration.
Din it-tip ta' riċerka bħalissa tinsab għaddejja fuq l-artal tal-kripta ta' Bartolott. Dan sabiex isir magħruf kif sar u kif tpoġġa fil-kripta. Jekk inħadimx fil-post jew ġiex armat biċċa biċċa. Li żgur nafu s'issa hu li huwa xogħol tas-seklu 17. Fil-fatt, insibu fuqu l-istess ikonografija bl-anġli u s-salib ta' 8 ponot li nsibu mal-ħitan ta' fuq fil-konkatedral. Bid-differenza li hawn minflok deheb instabu traċċi ta' żeba' sewda. Ir-riċerka li għaddejja bħalissa trid tiddetermina wkoll x'kienet din iż-żeba' u xi skop kellha. Il-ġebla fil-kripta hija fraġli ħafna u r-restawraturi qegħdin attent immens li jużaw biss għodot mill-iżjed fini biex inatfu u jikkonservaw dan ix-xogħol barokk fil-ġebla Maltija. Currently, we are working on several projects. Recently, we hang a large-size painting of Mattia Preti, and now we are working on a set of painting attributed to Stefano Erardi. Also, we are restoring a beautiful stone altar found in Bartolott Crypt and a wooden crucifix belonging to the same crypt. It-tim ta' restawraturi dan l-aħħar kienet jaħdem fuq dan il-kurċifiss li kien jinsab fil-kripta ta' Bartolott. Il-kurċifiss instab b'saf foħxon ta' varniċ li biż-żmien taħ kulur ħafna aktar skure. Waqt il-proċess ta' tindif inkixef il-kulur oriġinali u sar magħruf li xi wħud mill-marki tad-demm li kellu bħal dawk ta' fuq il-liżar ma' qatt Kristu kienu tattew waqt xi intervent matul iż-żmien. Issa li r-restawr wasal fl-aħħar stadji, il-kurċifiss reġaħa id-dera oriġinali li kellu. Jonqos ftit irtokki finali u wara tingħata passata oħra ta' varniċ biex jingħalaq ix-xogħol. The conservation strategies include also a program of maintenance. Maintenance means that we have to take care day by day about the surface of the chapels and the rest of the co-cathedral. In fact, we have an ordinary program of maintenance of the monument, the marble monument, and the tombstones as well. The gilding required a special attention as well, so we take care about the dusting and the removal of any kind of deposit which can settle on the surfaces. Naħseb forsi ftit huma dawk in-nies li ġihom f'moħħhom b'mod naturali li tempju bħal dan mimli rikkezzi huwa riżultat ta' nies li llum huma mejtin. Jiġifieri dawn din il-ġawra ta' arkitettura, ġawra ta' arti, ġawra li hija monija kif moni l-konkatedral huwa riżultat ta' ħidma intensa ta' kemm nies li taw il-flus biex isiru dawn l-opri u anke artisti li ddedikaw ħajjithom biex ikollna dan it-tempju. Naturalment issa il-ġenerazzjoni tagħna tal-lum hija responsabbli li tmantni dan il-legat moti lilna biex aħna ngħadduh lil tawarajna. U dana il-legat jingħadda biss meta jsir ir-restawr, meta jsiru proġetti ta' restawr u konservazzjoni x'inti ma tistax tifred dawn it-tnejn minn xulxin, ir-restawr u l-konservazzjoni imorru id fit f'kull intervent li jsir ġo San Ġwan imħejji tajjeb minn speċjalisti u ivvettjat mill-amministrazzjoni tal-fundazzjoni. Ġifieri hawnhekk nista' ngħid ġifieri bħala sovrintendenza tal-patrimonju kulturali aħna spiss nkunu ikkonsultati dwar dan u nagħtu il-pariri tagħna biex isir ċertu fine tuning biex l-opri jiġu restawrati b'kawtela u b'attenzjoni.
Fl-2008 f'Ġo San Ġwan sar restawr kbir fuq ampina partikolari, il-ampina motija mill-balliju Juan Paul Lascaris Castellar li iktar tard sar il-Gran Mastru tal-Ordni. Sfortunatament din il-ampina kienet inqasmet f'xi żmien fis-seklu 20 kienu rifduha minn taħt b'numru ta' twavel u travetti, però iktar tard il-ħsara komplit tikber u din il-ampina tniżlet propju f'Marzu tal-1978 għal fuq l-Opra Morta tal-Kampnar fiċ-Ċella Kampanarja. Dina tħallit hemm sal-1989 fejn kienet tniżlet il-ampina plus il-partijiet stakkati minna, ġifieri jekk qed nimmaġinaw ampina bħala tazza kienet wiċċa l-isfel, il-qiegħ kien maqtuħ għalih waħdu u l-qiegħ maqsum fit-tnejn, ġifieri kienu tliet biċċiet ta' pis konsiderevoli. Dawn tniżlu tqedu fl-annex tal-mużew, minn hemmhekk imbagħad ġew spostjati kemm il-darba u nħarġu barra fiċ-ċimiterju sakemm fl-1991 kien sar restawr estetiku, meta ngħidu estetiku ġifieri kemm il-biċċiet reġgħu tpoġġew fuq il-ampina u ġew stitch welded aħna ngħidu, ġifieri iweldjati fuq il-partijiet ta' barra biex il-partijiet ma jaqgħux. Dana kien intervent indirizzat lejn l-estetika biss mhux biex il-ampina terġa' tibda id-doq. Fl-2006 niftakar kont għamilt riċerka kbira fuq it-tiżwija tal-qniepen Maltin bejn is-sena 1747 sal-2005 x'tip ta' interventi saru u fosthom kont ħadd sempil żgħir ħafna mill-welding ta' din il-ampina u sibt li din hija restawrabbli u din il-proposta ġiet ippreżentata lill-Fundazzjoni tal-Katedral fejn fl-2008 ddeċidew li imorru full-fledged biex din il-ampina tiġi restawrata mhux biss b'mod estetiku ma li terġa' titla' f'posta fil-Kampnar naturalment dana irrikjeda ċertu bdil fil-Kampnar spostament ta' qniepen li kienu ċaqalqu qniepen kbar ta' 3 tunnellati ġifieri li kienu ħadu post il-ampina tal-Lascaris biex ovvjament il-ampina tal-Lascaris terġa' titla' eżatt fejn ġiet installata fi żmien il-Maġistratura tal-Gran Mastru de Paul. Allura kien proġett intrinsiku, kien proġett li jirrikjedi ħafna ippjanar, ampina marret l-Ingilterra, propju f'post speċjalizzat fej jiġu iweldjati qniepen maqsuma, din sar dye penetrant testing fuqha biex naraw il-qasma fej kienet u kien propju l-intervent tal-1991 li sibna li ċerti qsim li kellha l-ampina kienu kibru fid-direzzjoni kemm vertikali u kważi orizzontali biex ngħidu isu dilja tal-eneb saret din il-qata. Għal daqstant ġi verifikat fej qegħdin daw il-qsim bid-dye penetrant testing tajjeb, ġiet immarkata l-ampina fl-oli preċiż tagħha, kellha 8 punti ta' riferiment biex din ma titlifx l-oli tagħha u daw bdew jitqattaw tajjeb biex jitneħħa il-materjal maqsum kollu tajjeb u l-materjal iweldjat tal-1991. Kif il-parti ta' fuq imbagħad ġiet stakkata mill-kumplament tal-ampina, il-parti ta' fuq infirdet fit-tnejn u tnatfet mill-materjal kollu li hija kellha li kien estranju għaliha. Mbagħad beda l-proċess bil-mod biex jerġgħu jingħaqdu ż-żewġ partijiet ta' fuq flimkien fejn issaħħnu bil-mod u ġew iweldjati b'materjal identiku għal dak tal-eloj tal-ampina li kien sar fi żmien Lascaris. U hemmhekk il-qiegħ tal-ampina, l-parti ta' fuq ġifieri, ġiet iweldjata sħiħa. U mbagħad bdiet il-proċess il-kbir biex tiweldja l-qiegħ mal-ampina li danna kien proċess kbir, proċess li ħa diversi xhur fit-tul fejn il-ampina kienet tissaħħan minn kmieni filgħodu, anke matul il-lejl kienet tibqa' sħuna, sempliċement filgħodu jżidu t-temperatura biex il-ampina tibqa' cherry red aħna ngħidulu fil-bronz, ġifieri meta inti għandek it-temperatura qrib 700 grad Celsius, ġifieri inti tġibu fil-punt qabel ma isir white hot fejn mbagħad jibda jitlef mid-dimensjoni tiegħu. Naturalment dana kien proċess twil, kien proċess fejn wieħed qed attent li anke l-ampina żomm l-integrità tagħha u meta inti mbagħad tara li finalment x-xogħol huwa san
anka tara mdendla mill-krejn u tara ma taqax, tibżajt anka tara biss hija miraklu, aħseb wara li tismaħħa id-doq. Umbagħad kemm il-qampina u kemm it-travu ittieħdu minn fejn kienu f'Cambridge għalla f'bara, għal ġo funderija ta' Kniepen fejn bat il-qampina ġiet ikkalibrata ġo ditta speċjalizzata oħra li tispeċjalizza f'affarijiet fuq oħrajn fil-kampanoloġija fejn anke ġie kalibrat il-leħen tal-qampina u anke it-travu oriġinali tagħha li mbagħad ġi Malta b'kollox. Dana kollu sar ġiet installata lejliet il-festa ta' San Ġwan fit-23 ta' Ġunju tas-sena 2008 u indaqqet preċiżament in time għal vespri ta' filgħaxija wara rasa. Il-Konkatedral ta' San Ġwan huwa storja ta' suċċess dawn 22 sena, ma wkoll huwa mod kif il-Knisja u l-Istat qegħdin jaħdmu id fit għal ġid ta' monument daqshekk importanti ġewwa pajjiżna. Naturalment dan huwa post li għad fadallu relevanza kbira, mhux biss għax jirrifletti storja glorjuża fl-istorja ta' pajjiżna, ma wkoll għaliex għadu joffri s-servizz liturġiku. Barra minn hekk, naturalment, ħafna mill-viżitaturi, mit-turisti li jiġu f'Malta, naturalment dan huwa post li jiġbed ħafna turisti għaliex verament huwa ċentru, epiċentru ta' arti barokka tal-ogħla livell u fl-istess ħin huwa espressjoni wkoll reliġjuża wkoll spiritwali tal-passat li għadha ħajja sal-ġurnata tal-lum. U bekk wasalna fl-aħħar ta' dan il-vjaġġ, iżda nittamaw illi dan ikun biss il-bidu, dak li qabad qaċċ għal aktar għarfien dwar il-patrimonju ta' pajjiżna. Flimkien rajna l-istorja tal-Konkatedral matul il-200 sena taħt it-tmexxija tal-Ordni. Wara ġew amministraturi differenti sabiex aħna llum nistgħu nkomplu ngawduh fil-glorja kollha tiegħu. Issa huwa fidej il-ġenerazzjoni tagħna biex bir-riċerka kontinwa, bl-esebizzjonijiet u bil-kurzità għal skoperti ġodda l-istorja tiegħu tkompli.